Fl-età ta' 66 sena tħabbret il-mewt tas-saċerdot missjunarju Dun Ġorġ Grima. Għal aktar minn 25 sena, permezz tal-Moviment Gesu fil-Proxxmu, Dun Ġorġ ra quddiem għajnejh u meż bidejh il-ħafna fqar li hemm f'bosta pajjiżi Afrikani, bħal Kenja u l-Etijopja. News tkellem mal-preżentatur televiżiv Alfred li tul is-snin ħadem jitfit miegħu biex jinġabru fondi għal morda u l-foqra, b'mod partikolari tfal li kienu jbatu l-ġuħulaġġ f'dawn il-pajjiżi. Hemm ħafna tfal ġabar it-tfal mit-triq, tfal li kienu mormija, u dak ifisser li Dun Ġorġ ħajibqa' jgħix f'dawn it-tfal li huwa salva, mhux biss salvhom, mhux biss tom l-ikel imma tom dinjità. Il-ħidma ta' Dun Ġorġ xenet ukoll biex tqajjem kuxjenza fost il-Maltin dwar l-inugwaljanza f'dawn il-pajjiżi. Alfred jitkellem dwar stejjer li kien jirrakkonta Dun Ġorġ bħal dik ta' tfal ifittxu fiż-żibel biex ikollhom xi ħaġa biex jitrejqu, jew saħansitra tfal li kienu jgħixu fil-miżbliet bla ikel u bla ilma. Stejjer ta' tfal li għax bla kura imutu weħidhom barra fit-triq. Fil-missjoni it-tfal ma jiklux kuljum imma meta jmissek. Jiġifieri biex nagħti eżempju nhar ta' tnejn tuħu plat ross, it-tlieta jmissu xi ħadd ieħor. U fil-fatt dan it-tifel kellu l-pon f'idejh, jagħmel il-pon u Dun Ġorġ waqt li kien ħireġ kien jaf x'għamel imma staqsih qallu hemm x'għandek f'idejk. Fetaħ il-pon u kellu pon ross, qallu dan se nieħdu għal-ħija li jmissu jikol għada. Il-Moviment Gesu fil-Proxxmu li l-fundatur tiegħu kien l-istess Dun Ġorġ ħaseb mijiet ta' djar fl-Etijopja, fil-Brażil u fil-Kenja. Djar li jilqgħu fihom tfal morda b'kull tip ta' mard fosthom il-marda qrida tal-AIDS u magħhom ukoll tfal abbandunati mill-ġenituri tagħhom u tfal b'diżabilità. Qal li l-ikbar sodisfazzjon għal Dun Ġorġ kien li permezz tal-moviment tiegħu salva eluf ta' ħajjiet ta' tfal li kienu bħal il-mewt, waqt li eluf oħrajn ħarġu mill-fqar permezz tal-edukazzjoni u t-taħriġ li nataw f'xi dar jew skola li l-missjoni tiegħu irnexxielha tibni f'dawn il-pajjiżi. Il-bniedem ma jgħix biss bl-ikel, imma l-bniedem għandu bżonn l-edukazzjoni u kif wieħed jaf f'dawn il-pajjiżi l-edukazzjoni hija nieqsa u Dun Ġorġ waqqaf diversi djar li fihom inkorpora l-iskejjel, l-edukazzjoni li dawn it-tfal qatt ma setgħu jħolmuha. It-tagħlim bażiku illi tom dinjità matul il-ħajja tagħha. Dun Ġorġ jibqa' mfakkar għall-ħidma missjunarja tiegħu li kienet ta' faraġ kbir għal eluf ta' tfal u persuni morda, fqar u batuti. Persuna li ta' bilħaq għexed mod ħaj il-ħajja ta' Kristu, meta ta' jixrob lil min kien bil-għaġġ u tema lil min kien bil-ġuħ.